Isem. Naomi Bugri. Sara Zabi. Età. 19 sena. 19. Passatemp. Sfin. Impenġi. Reliġjon. Kristjana. Musulmana. Prattikanta. Iva. Iva. Kemm il-darba titlob? Ma nafx. 5 darbit fil-ġurnata. X'qiegħda tagħmel bħalissa fil-ħajja? Qed nistudja liġi. Qed nistudja liġi t-tieni sena. Maltija? Iva. Iva. Tħossok aċċettata? Xi kultant Iva. Mhux dejjem. Ġieli kont insulentata? Iva. Iva. L-ar insult li qatt lajt. Li jiena nqas intelligenti għax missieri jiswed. Ħmieċ jew żibel. Tieħu għalik? Le. Iva. Kif tirreaġixxi? Ma nħux pjaċir, però inħares lejha b'ċertu tip ta' ottimizmu nipprova. Nipprova nagħmel aktar awareness. Inqajjem kuxjenza. Ġieli bkejt ħabba tajjir jew insulti? Meta kont żgħira Iva. Le. Għaliex taħseb li hemm min jgħidlek u ma jaċċettakx? Għaliex jibżaw minn dak li huwa differenti. Għaliex ma jifhimx li d-dinja għandha tkun diversa. Omok u missierek jieħdu għalihom? Iktar jirrabjaw ma jieħdux għalihom le. Iva. X'tixtieq tgħidilhom lil dawn il-persuni li jgħajruk? Immaġina xi ħadd iħares lejk u jiġġudikak ġast għal xi ħaġa li inti twelid biha. Aħna nies bħalkom u ma tkomx għalfejn tibżgħu minnha. Nixtieq ngħidilhom biex ipoġġu ruħhom fis-sitwazzjoni li qiegħda fiha jiena u li jaċċettaw il-ħadd ieħor. X'tixtieq tgħid lin-nies li għaddu mill-istess esperjenza bħalek? Nies illi jiġġudikaw dejjem ħajkun hemm fil-ħajja. Ibqgħu pożittivi, ibqgħu għamlu dak li tagħmlu, għamlu ħalikom u kunu kburin li intom Maltin. Biex ma jaqtawx qalbhom, biex ma jħallux il daw in-nies iżommuhom lura, biex jagħmlu dak li għandhom jagħmlu f'ħajjithom u dejjem jippruvaw jimxu l qudiem. X'inhi l-iktar ħaġa li tbeżżak? Li kolli tfal u jgħaddu minn dawn l-esperjenzi. Li nies bħal daw ta' patriottiċi Maltin jibqgħu jagħmlu dan li qed jagħmlu. X'issib l-aktar min jaċċettak jew min ma jaċċettakx? Min jaċċettani. Min jaċċettani. X'inhi l-ħolma tiegħek? Li xi darba nkun nista' naħdem mal-United Nations. Li din id-diskriminazzjoni tieqaf. L-isbaħ ħaġa li qatt qalulek? Li jiena intelligenti, li jiena friendly ħafna u li naf inħobb. Kemm qed nieħu gost li qed titkellmu fuq dawn l-affarijiet. Messaġġ ta' ispirazzjoni biex nagħlqu din l-intervista. Kunu minn intkom, kunu kburin li intom Maltin u aċċettaw lil kulħadd bid-differenzi tagħhom. Li nies bħali ma jħallux il-min iżommhom lura u li nifhmu li kulħadd jitwieled kif inhu, allura għandna naċċettaw il-xulxin kif aħna.